Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ fejn kull ġimgħa niltaqgħu ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum imiss li niltaqgħu ma' Joele Gallia u se niddiskutu x-xogħol Tħabbat xtaqtek. Joele Gallia huwa gradwat fit-teoloġija, huwa qassis u wkoll poeta. S'issa ppubblika 5 ġabriet ta' poeżija. 14-il sena minn ħajtu Joele għaddihom f'jgħix f'eremitaġġ. Il-ktieb li se nitkellmu dwaru llum huwa l-aħħar pubblikazzjoni tiegħu, Tħabbat xtaqtek. Huwa ktieb miktub fi snin ta' solitudni u għandu lan li jbexxa l-bib fuq din esperjenza u jesplora s-sens tagħha. Però ngħaddu issa għal qari ta' l-ewwel kapitlu ta' dan ir-romanz. L-isfond. L-eremitaġġ jinsab foli ta' madwar 700 metru il fuq mill-livell tal-baħar u mibni taħt irdum li jola l fuq ma' 90 metru jew aktar fuq ħoġor blat li jixref fuq il-wied imnejn l-ilma jibqa' dej anke fis-sajf. Jaqtawlek nifsek il-ftuħ, il-wisa u l-għoli li s-siplilek il-nifsek fihom meta tittawwal mitwieqi taċ-ċelel. Tħossok imtarraf, miżmum li taqa' donnu b'miraklu. I għada bejn art u sema, metafora tal-qada ġewwiena ta' dak li jgħixu fih. I waħda trejqa li twassal sal-eremitaġġ. Dik li minn taħt il-muntanja titla s-serreb għal pissiġar għal tul ta' madwar 2 kilometri. U li l-aħħar kilometru tagħha u tela wieqfa sal-estrem. Karozzi li m'għandhomx l-ingranaġġ fuq l-erba' roti aktarx ma jirnexxilhomx jitilgħuha. Imħarbta fil-biċċa l-kbira tagħha li trejqa twassal sal-uniku kanċell li għandu l-eremitaġġ. Dan il-kanċell jitħalla miftuħ is-sena kollha. Għalhekk kull min jitla l-muntanja ikun jista' jibqa' dieħel sal-bieb ewlieni fejn hemm imwaħla qampina mdaqsa. Min ikun irid ikellimna ikollu jdoq din il-qampina. Jekk le, m'hemmx mod kif inkunu nafu li qiegħed wara l-bieb. Snin ilu kien hemm qampina oħra tal-elettriku li kienet mal-kanċell imma din inħarqet minn sajjetta u ma tqeditx oħra floka. Fuq in-naħa tax-xelluk tal-kanċell hemm avviż miktub bitri suwed fuq pjanċa mdaqsa ta' aluminju safrani. L-eremitaġġ mhuwiex miftuħ għal żjajjar turistiċi. Grazzi. Hekk jgħid dan l-avviż. Il-kaxxa tal-ittri tal-eremitaġġ tinsab taħt il-muntanja. Imwaħla ma' ħajt ta' waħda midjar mibnija fuq in-naħa l-oħra ta' triq ewlenija, dik li minna toħroġ it-trejqa li twassal sal-kanċell. Sal-eremitaġġ il-pustier ma jitlax, kif lanqas jitilgħu dawk li bil-makkinarju jikinsu l-borra meta din tinżel bil-kottra. Fuq in-naħa tal-lemin ta' dawn id-djar hemm ir-raħal żgħar ta' Paskelupo. L-isfel u ftit aktar il-bogħod fuq in-naħa tax-xelluk ta' dawn id-djar jinsab Pertikano, raħal li jgħod ftit familji. Minn żewġ irħula l-eremitaġġ jidher sewwa, donnu bejta mgezza l-irdos tal-blat. Minn dawn l-irħula, il-kaskata li fix-xhur tax-xita tinbeżaq mill-irdum li jola fuq l-eremitaġġ tidher taqa' tistabat f'ħoġru. Spettaklu li l-għajnejn ma jiġbgħu qatt iħarsu leh. F'dan l-eremitaġġ jgħixu 3 eremiti ta' nazzjonalità differenti. Sajf u xitwa, xemx u xita, il-ġurnata jibdew kmieni, qabel is-sebħ. Sakemm jaslu biex jirtiraw mill-ġdid għall-irqat għal-ħabta ta' 8:15 ta' filgħaxija ikunu ltaqgħu għat-talb flimkien fil-kappella 7 darbiet. Meta ma jkunux jitolbu flimkien, kull wieħed minnhom ikun fuq xogħlu. Ix-xogħlijiet ivarjaw. Min tissir sa tindif, min xogħol fl-eliqi, fil-ġnien jew fil-bosk sa manutenzjoni tal-bini, min il-qoħ ta' ospiti sa kollokji magħhom, min ħjata sa kura tal-librerija, qari u studju. Aktar iva milli le, kull wieħed issibu jaħdem waħdu. Ir-regola sagrosanta wara dik tal-imħabba wieħed lejn l-ieħor hija s-skiet. Is-skiet u l-mimmi tajnejhom, u n-nifs li jimlilhom il-pulmuni, u l-mod ta' kif iħobbu jirrispettaw il-misteru ta' xulxin fid-dawl tal-misteru ta' Alla. Għaż-żewġ sikliet ta' kuljum ma jiltaqgħux flimkien fir-refettorju. Le, kull wieħed minnhom jiekol waħdu fiċ-ċella tiegħu, wara li mill-kċina jkun ħall porzjon imħejji għalih. L-okkażjonijiet li fihom ikunu flimkien għall-ikel huma ftit. F'xi festi u solenitajiet bħalma huma l-Miliet, l-Għid, Għid il-50, Santa Marija u oħrajn. Fl-eremitaġġ m'hemmx television, lanqas internet. L-aħbarijiet jinqraw minn xi gazzetti li jaslu bil-posta. Il-posta f'dan l-eremitaġġ ma tasalx kuljum. It-telefon idoq sikwiet, aktar x'iva milli le, min ikun ikellmek min naħa l-oħra jitolbok ħaġa waħda li titlob għalih. U inti tbaxxi rasek u tgħidlu iva. Iva. U tissokta toffroq iskiet. Tissamma. U dik kienet toma żgħira ta' Tħabbat xtaqtek. Issa nistieden il-Joele biex tiġi hawnhekk
Għanna ftit mistoqsijiet għalik, grazzi Ġoele tal-li. Grazzi ħafna, grazzi lilkom tal-istedina. Grazzi li tal-li l-qajta. Passortu għanna ftit mistoqsijiet. F'intervista ma' Andrew Xiberras li tidher fil-ktieb bil-kliem żvinat ġo ħoġri, inti sostni li assolutament m'intix kittib reliġjuż. Spiritwali iva, imma mhux reliġjuż. Minnaħa l-oħra però f'ħafna siltiet, ir-romanz imis ma' ċerti problemi fini tat-teoloġija. Eżempju, dis-silta li tala kapitlu 14. Jekk hemm Alla, jista' ma jeżistix kollox fih? Jekk kollox jeżisti f'Alla, dan Alla ma jeżistix forsi f'kollox? M'hemmx ngħidu, distint minn kollox imma xorta f'kollox? Li ovvjament tfakkarna fl-ewwel ktieb tal-Konfessjonijiet ta' Wistin ta' Hippo, meta jsaqsi lil Alla kif jekk jinstab kull imkien jista' jkun f'kull ħaġa u jibqa' distint minn kull ħaġa. Jew inkella it-tema forsi ċentrali tar-romanz, l-eremitaġġ innifsu u l-konnessjoni mal-bqija tal-umanità. U nikkwota, ma rridx ninsa li skritt tagħna jista' wkoll ikun ċaħda ta' qatra ilma lil min jeħtieġa. Se tfakrek bil-fors fil-problema tal-hekk imsejħa Desert Fathers. F'liema sens eżattament m'intix kittib reliġjuż? Forsi fil-mod kif tħares lejn dawn il-problemi, forsi għax ma tarhomx bħala problemi iżda bħala parti minn dak li inti tħobb issejjaħlu il-misteru. Mistoqsija komplikata. Ippermetti li nibda mill-aħħar kelma li semmejt, il-kelma misteru. Tajjeb illi ngħid x'inhu il-misteru għalija, għaliex il-kelma misteru tidħol fil-kodba kollha tiegħi. Imma ħanispeċifika x'inhu dan il-misteru. L-ewwel nett il-misteru mhuwiex dlam għalija. Il-misteru huwa għajnejn mamxin. Mhuwiex nuqqas ta' għarfien, imma kisba ta' għarfien li jisboqni, għarfien li jmur lilin minni. U biex infisser dan, permetti li nagħti eżempju. Immaġina ġellewża żgħira. Jum minnhom f'din il-ġellewża jisplodi, jinfetaħ l-oċean bil-profondità u bil-vastità kollha tiegħu. Ġellewża żgħira. Imma issa din il-ġellewża taf misteru ikbar minna, taf kobor ikbar minna. Però ma tesawx, għalkemm tafu ma tesawx. Issa jiena dik il-ġellewża. U kelli din l-esperjenza qawwija ħafna 37 sena ilu, meta kelli 15-il sena. Infetaħ fija oċean, viżjoni ġdida. U il-viżjoni li infetħet fija dakinhar kienet il-viżjoni tal-imħabba li fi kliem ieħor tajnija l-isem ta' Alla. Hija viżjoni li tbellaħni, hija viżjoni li hija ikbar minni, hija viżjoni li ġalni inlaqlaq biex ngħidlek xi ħaġa minna, imma ma jirnexxilix fil-fatt għalhekk nikteb. Ma nikteb għaliex għadu ma rnexxilix inleħħen dan il-misteru tal-imħabba. Misteru li fl-aħħar mill-aħħar hija mħabba li iriġi kollox. Kien mument, però kien eternità dak il-mument. Inti staqsejtni f'liema sens minix kittieb reliġjuż, xi ħaġa li ngħidha jien, imma kittieb spiritwali. U f'dan is-sens. Il-kitba kollha tiegħi ma ddur mal-ebda dogma, ma debda domma, jiġifieri jiena ma nagħtix katekiżmi, jiena ma nesplorax laqqas id-dommi tal-fidi li jiena nħadda, jiena qassis kattoliku, imma ma niktibx eżattament dwar dak. Jiena nikteb dwar dik l-esperjenza tal-imħabba li qajmet fija u ġabitni wiċċ imwiċċ mal-għaġġ li hemm f'kull bniedem. Pratikament, dan l-għaġġ li hemm f'kull bniedem u paradossalment huwa l-għaġġ li jżommna mixin, li jżommna weqfin fuq riġlejna. U indipendentement jekk aħniex nisa jew irġiel, twal jew osra, aħna fl-aħħar mill-aħħar f'dan l-għaġġ, f'dan il-punt ċentrali aħna lkoll l-istess. Għax huwa biex ngħidu hekk il-fonti li minna ġejna. U la darba jien nindirizza din ma ngħidilix problema, imma din ir-realtà li jiena esperjenzajta fija u esperjenzajta fija bħala xi ħaġa li mhijiex tiegħi biss,
għalhekk tisboqni imma xi ħaġa universali, ma nistax ngħid li jiena kittieb reliġjuż fis-sens strett. Ma nipromovi l-ebda reliġjon fil-kitba tiegħi, pjuttost il-kitba tiegħi hija miftuħa, anke jekk hija miftuħa għal mistiċiżmu għal sens qawwi ta' divinità biex insejħilha b'mod, però ma jimmarbut ma l-ebda reliġjon. U f'dak is-sens ngħid li m'iniex kittieb reliġjuż. Naddu għall-mistoqsija li miss. L-esperjenza tal-eremitaġġ fir-rumanz tinfirex fuq aspetti differenti tar-realtà. Iskiet ta' solitudni u tħabbrik tar-ruħ huma interrotti bi żjajjar u aħbarijiet mid-dinja ta' barra. Minn xi daqqiet violenti, xi daqqiet ostili, drabi oħra melankoliċi. U jkanġu magħhom hemm il-leitmotiv tan-natura, l-istaġuni u l-vjolenza tagħha u l-faċendi domestiċi tal-ħajja ta' kuljum. Ir-riżultat huwa li r-rumanz għandu struttura li tfakkrek aktar f'kompożizzjoni mużikali milli dik ta' narrativa. Jatik li taħseb li aktar milli tifli d-dettalji tar-rakkont, għandek aktar tipprova tisma' l-mużika moħbija tiegħu. Taqbel? Naqbel? Ħanpoġġiha hekk. Dali għadek kemat li huwa kumpliment tassew kbir. Naħseb l-ikbar kumpliment li qatt irċevejt għall-kitba tiegħi. U minħabba fekk naħseb inkun prużuntus jekk ngħid naqbel. Nixtieq li nista' naqbel, però ma nissugrax naqbel, inħallija kif inhi. Jiddeċiedu l-arrejja. Biss, jiena nemmen ħaġa li kittieb qabel ma hu kittieb għandu jkun bniedem illi jisma'. Jisma' fit-tul u jisma' fil-fond. Għaliex? Għaliex dak li jagħmel sens qiegħed fil-fond. L-ewwel kellimtek mill-aċċ li pratikament sar minn dik l-esperjenza li semmejtlek sar iċ-ċentru ta' ħajti. L-aċċ għal xiex? Aċċ fl-aħħar mill-aħħar għal l-immortalità, aċċ għal ħajja, aċċ għall-eternità, aċċ għal żbuħija, aċċ għas-serħan, aċċ għal paċi. Imma da kollu jinġabar f'kelma waħda. Aċċ għall-imħabba. U l-imħabba minna nnifisha hija mużika. Jekk il-kitba tiegħi min jaqra iħoss li qed jisma' il-mużika, allura qed iħossu wkoll l-imħabba. Jiena nemmen ħaġa oħra illi daqskemm jinfet ismieħ ma jinfitx il-ħars. F'liema sens. Mhijiex il-viżjoni dik li tinfet u tinsel sal-qiegħ, imma ismieħ. Fis-smieħ hemm il-komunikazzjoni vera. Għalhekk naqbel li l-kitba tiegħi hija aktar kompożizzjoni mużikali milli xi ħaġa oħra. Nerġa' ngħid, nixtieq naqbel, però ma nissugrax. Nħallu f'dej l-arrejja mela. Hemm dawk li fit-tradizzjoni tal-poeżija Ġappuniża jissejħu mumenti haiku. Fl-intervista li semmejna aktar qabel, int tajt hekk fuq l-esperjenza tal-kitba poetika. Tajt aktarx li jiġri jkun dan. Il-ħaġa li nara fuq barra f'daqqa waħda nħossni nħares minna fuq ġewwa. Dik il-ħaġa donna ssir realtà preżenti x'imkien ġo fija għax innifisha tkun saret aspett ta' realtà umana jew spiritwali tiegħi. Insibu bosta momenti hekk fir-rumanz, daqqa mitlu ftit ċassa lejn l-ilma tax-xita jċarċar mal-ħġieġ, jew lejn dubbiena daqqa tinħasat bid-dera ta' merżuq fil-bosk, daqqa msaħħar bis-siġar imneżża mill-weraq fil-ħarifa. L-effett li għandhom dawn il-momenti ivarja bejn is-sens ta' realtà efemera u s-sens ta' verità li tinfet fil-qiegħan tal-esseru tiegħek. Hemm konnessjoni bejn dawn iż-żewġ sensi? Mela, il-konnessjoni, jekk nista' nsejħilha konnessjoni, qiegħda hawnhekk. Is-sens ta' verità li mhix xi ħaġa tiegħi, xi ħaġa li tiżboqni, imma li jinfidni, li huwa sens ta' verità ta' dik l-esperjenza li semmejtlek u li għadha ħajja, tibqa' ħajja fija naħseb sakemm immut. Dak is-sens tal-verità jagħtini is-sens effimeru ta' kollox. Tar-realtà kollha ta' madwari. Jiġifieri pratikament jiena bħala persuna fl-esperjenza tiegħi
Dak kollu li naraħ dejjem fid-dawl jew fuq l-isfond ta' dan is-sens ta' verità li jinfidni. Allura ir-realtà pratikament hija ir-realtà qed ngħid tangibbli ta' dak li mmiss bidejja, ta' dak li hemm madwari, però wkoll anke ta' sitwazzjonijiet politiċi, ta' sitwazzjonijiet ta' poplu, ta' sitwazzjonijiet huma x'inhuma. Dan kollu fid-dawl ta' din il-verità, ta' sens ta' verità li tinfidni, li nerġa' ngħid, verità li mhijiex xi ħaġa li jiena naħkem fuqha, imma aktar hija xi ħaġa li taħkimni u tħallini imbellaħ biex ngħidlek. Dik hija l-kelma. Ma xija ikbar minni, ma nesaħħix. Dan is-sens jagħtini allura li nara l-affarijiet li nara mad-dawra tiegħi, anke l-affarijiet kważi bħala trasparenti, kważi bħala veli irqaq li minnhom nista' nara. Għaliex għax din ir-realtà li qed nara mhijiex din il-verità. Il-verità hija xi ħaġa li lin, hija dimensjoni oħra. Nisimgħu il-ħajja tispiċċa mal-mewt. Il-ħajja tispiċċa mal-mewt. Ma nlum il-ħadd li għajtek. Però laqas ilumu li ngħid mill-esperjenza li għandi, illi le, il-ħajja ma tispiċċax mal-mewt fis-sens ta' il-bniedem hemm dimensjoni oħra fih li tmur lil hinn. Id-dimensjoni tal-misteru. U fid-dimensjoni ta' dan il-misteru li jiena provajt nispjega x'inhu, l-affarijiet jagħmlu sens. Però jagħmlu sens mhux fil-preżenza tagħhom kif inhi, kif nara b'mod tangibbli, imma fis-sens li jmur lilin minn din il-viżjoni. Naf li forsi qed nitkellem komplikat jista' jkun u qed forsi qed nagħti idea tal-kumplessità tal-ktieb. Fil-fatt jekk inti tkompli taqra l-ktieb miktub Malti mexxej ħafna, Malti skont xi ħadd sabiħ ħafna u bil-mod kif nitkellmu kuljum m'għandix ġifieri. Però anke f'din is-sempliċità hemm il-kumplessità. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-kumplessità x'inhi? Il-kumplessità mhix it-taħwit, il-konfużjoni, imma l-armonija li m'iniex kapaċi naħkimha. L-affarijiet huma komplessi u huma sempliċi għax ma nistax naħkimhom. Tajjeb ħafna. Issa, l-aħħar mistoqsija qabel ngħaddu għall-kotba. Fost żjajjar li jsiru fl-eremitaġġ insibu qatt ta' żjajjar minn atei. Atei ta' tip militanti, dawk li konvinti paradossalment li Alla żgur ma jeżistix. Niltqgħu ma' dak li jrid prova konkreta f'kapitlu 7, ir-raħli ta' kapitlu 77 li jibqa' jirrepeti. Alla ma jeżistix u intom mġienen. Fil-konfrontazzjoni magħhom, l-eremit isemmi dejjem l-intelligenza jew l-intellett. L-intellett li m'għandux oriġini fil-missier u l-om li ġej minn lilin. Tista' forsi tispjega l-ħsieb wara dan? Mela, qabel ma nispjega l-ħsieb wara dan irrid ngħid li fil-ktieb hemm paġna illi ktibta minn esperjenza fejn jien stess ġarrabt l-ateizmu. Fl-eremitaġġ hija paġna li tista' taħsad, paġna li tista' ma tkunx mifhuma mill-ewwel, wieħed m'għandux is-sensibilità, ma jqgħodx attent. Fejn pratikament dak li ġar huwa kien hemm mument fejn sibt ruħi letteralment imneżża għal kollox, anki mill-idea ta' Alla. Il-vojt li sibt ruħi fih, jidir li nitkellem tajjeb ħafna fih fil-ktieb, kien kbir, kien abbissali, kien xi ħaġa li tmur lil minni. Imma dik l-esperjenza ingħatat li fis-solitudni tal-eremitaġġ biex nara fiż-żewġ. Għax imbagħad wara li għaddi d-din reġgħet ġiet anki l-idea ta' Alla f'moħħi, l-idea tal-imħabba. Imma biex ngħaddi għall-mistoqsija, biex inwieġeb il-mistoqsija tiegħek. Inti għatli l-intellett ġej mill-lilin. Speċi mhuwiex frott tal-għaqda bejn ommi u missieri. Hawnhekk irid kolli nerġa' mmur ukoll għal dak li għadt fil-bidu, l-esperjenza tal-misteru. F'dak il-mument jiena qaraft
li għandi li jiena wkoll ruħ, li jiena wkoll intellett. Meta qed ngħid ruħ, qed nifhem dak il-punt profond fija li ma ġiex mingħand ommi u missieri, imma li jmur lilin minnhom. Pratikament ir-ruħ huwa dak il-mument fejn intqalet il-kelma li għamlet li jien inkun bniedem possibbli. Pratikament minn ommi u missieri jiena ħadd il-ġisem tiegħi. Imma jiena m'iniex ġisem mejjed, jiena ġisem ħaj u l-ħajja ma tawilix huma fil-verità. Il-ħajja tagħtili din l-imħabba li tmur lilin minni li kienet qabli u li tbellaħni. U f'dak is-sens li jiena ngħid illi isma' jiena m'iniex b'mod sħiħ prodott ta' missieri u ommi. L-oriġini tiegħi tmur lilin, tmur frieda oħra lilin minn tagħhom. Imma dan jorbot kollu ma' dik l-esperjenza li semmejt fil-bidu. U li allura tagħtini dawl fuq dimensjoni oħra għal ħajja li qegħdin ngħixu. Għal ħajja ta' kuljum tagħna. Aħna naraw biss il-faċċata. Imma l-faċċata, kif anki wara kollox il-ktieb huwa faċċata, però dik il-faċċata taħbi wkoll profondità bil-wis ikbar milli forsi aħna mdorrin naraw. Grazzi ħafna. Issa ngħaddu għall-kodba li għandna hawnhekk ġibthom miegħek inti. Għajdin ħaġa dwar. Iva, intom tlabtuni nġib xi kodba li jew influenzawni jew ma b'xi mod importanti għalija ma ġibx kollox, ġibt sempliċement għażla biex nagħti toma. L-ewwel nett għandna ktieb ta' poeżija ta' Rilke, poeta li jaffaxxinani, jisaħħarni fil-verità u jolqotni minħabba l-fatt tad-delikatezza tiegħu biex itella fil-wiċċ il-movimenti u l-ħsus tal-qalb umana fl-aspetti kollha tagħha. Huwa poeta delikatu fin ħafna u din ir-realtà fih tolqotni u tmissni. Jiena mingħajr poeżija pratikament ma ngħaddix, irrid naqra poeżija kważi kuljum għaliex inħoss li huwa l-aktar mod kif nista' nesprimi xi ħaġa mill-misteru li daħal f'ħajti u li belani fih u li nipprova ngħaddi lil ħadd ieħor. Mbagħad ġibt ktieb ta' Haruki Murakami. Dan il-kittieb jolqotni l-mod kif jikteb l-istil tiegħu, imma wkoll il-fatt li huwa kittieb illi naħseb iħobb ħafna s-solitudni. U ħafna mill-karattri fil-kodba tiegħu huma karattri solitari li dejjem ifittxu is-sens. Jiena bniedem li nfittex. U allura bil-forsi missni. U jolqtuni in-nies u l-kittieba li verament ifittxu. Għax fl-aħħar mill-aħħar aħna l-koll fittiexa. Hawnhekk ġibt ktieb, dan huwa xi ħaġa ktieb li ma nafx kemm il-Maltin semgħu bih, però huwa ktieb li ġej mid-dinja monastika, kont monaku eremita, ġifieri, huwa ktieb li saħħarni minħabba l-fatt li dan il-bniedem Silvano del Monte Athos li kien monaku. U jismu La vita, la dottrina, gli scritti. Eżattament. Miktub mill-Arkimandrita Sofronio. Sofronio hemmhekk jagħmel analiżi sabiħa immens u profonda immens tal-ħajja ta' dan il-bniedem li kien mikul biex ngħidlek fiżikament, spiritwalment, moralment, psikoloġikament mill-laġġ għal Alla. U skoprejtu meta kont jien stess diġà nikteb fuq dan l-laġġ. Allura awtomatikament hemm ġibda naturali lejh. Ktieb ieħor li ġibtu huwa ta' Orhan Pamuk, Istanbul, Memories and the City. Orhan Pamuk
Premju Nobel 2006, u kittib li joġobni ħafna, u ġib dan il-ktib pratikament għal raġuni waħda. Għaliex f'dan il-ktib qiegħed jirrifletti fuq il-ħajja tiegħu fuq l-isfond tal-belt ta' Istanbul. Jagħmilha b'mod sabiħ ħafna, kważi mod anki melankoniku. Imma itella il-ħajja ta' din il-belt fil-wiċċ, però jinsiġa wkoll mal-memorji tiegħu bħala persuna. Tajb, ħafna mbagħad hemmhekk għandna żewġ ġabriet tal-poeżiji tiegħek. Kif taf dawk li ma ġibthomx jiena, huma l-aħħar ktieb ta' poeżija tiegħi Blaqih, u ktieb li kien ippubblikat naħseb 5 snin ilu issa Dmija fuq il-borra. Huma poeżija. Wasalna fit-tmiem din intervista, grazzi ħafna Ġewele. Grazzi lilkom. Grazzi. Wasalna fit-tmiem programm ieħor Wiċċ in Wiċċ, narawkom il-ġimgħa d-dieħla biex niltaqgħu ma' awtur jew awtriċi oħra.